Fil-jiem li ġejjin iċ-Chief of Staff tal-Uffiċċju tal-Prim-Ministru Keith Cambry se jiftaħ libell fil-konfront tal-Kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. Ben wara d-dikjarazzjonijiet li Simon Busuttil għamel ħadd fil-għodu fil-konfront tiegħu. Fl-istqarrija, Keith Cambry ħabbar li se jinkariga kumpanija tal-Awditjar Indipendenti mill-konsulenti finanzjarji tiegħu biex tagħmel verifika ta' trust fi' New Zealand u l-operat tiegħu. U għaddikjara li se jkun qed jippubblika r-riżultat tal-Awditjar fil-mezzi tax-xandir. X'Cambry qal li huwa konsolida trust fi' New Zealand fuq parir tal-konsulenti finanzjarji. Keith Cambry qal li huwa kien ilu fin-negozju ben għall-grupp tiegħu wara 20 sena ta' xogħol biss. Żied jgħid li kellu diversi interessi f'diversi negozji sew f'Malta kif ukoll barra minn Malta li dejjem ġew awditjati. Madankollu wara żenja minn kull kariga meta beda jokkupa l-kariga ta' Chief of Staff tal-Uffiċċju tal-Prim-Ministru u l-kumpaniji tiegħu llumet jitmexxew minn nies professjonali. Keith Cambry saħaq li huma jħux sehem fid-deċiżjonijiet li jieħdu l-kumpaniji tiegħu anke jekk dawn jinnegozjaw u għandhom jieħdu somom kbar minn kumpaniji li huma tal-Partit Nazzjonalista. Keith Cambry qal li hu għandu kull dritt li jieħu azzjonijiet legali oħra sabiex jipproteġi l-interessi u r-reputazzjoni tal-familja tiegħu kontra dawk li qed jippruvaw iħammġuh għal skop politiku.